Fil-ġimgħat li ġejjin se jitwaqqaf task force biex jiġi evalwat il-port tal-Imġarr b'lan li jitkabbar, joffri aktar servizzi u jitjib l-aċċess għalih. Fil-programm VOVA sibt fuq Radio Malta, il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri spjega li dan it-task force se jkun ifformat mill-Gozo Business Chamber, l-Awtorità l-Iżvilupp Reġjonali Awċi u uffiċjali mill-Ministeru ta' Għawdex. Spjega li l-ħidma se tkun iċċentrata fuq tfassil ta' proposti dwar l-espansjoni tal-port tal-Imġarr u saħansitra toroq alternattivi bejn l-Imġarr u Għajnsielem bl-inqas impatt ambjentali. Spjega li dan huwa essenzjali biex jelimina l-possibilità li jkun hemm aċċess limitat għal port tal-Imġarr f'każ ta' inċident ta' traffiku fl-Imġarr. Port tal-Imġarr ġie ristret ferm il għaliex qed joqdi diversi funzjonijiet b'mod partikolari mhux biss anzi fejn jidħol issa s-servizz tal-Gozo Channel li huwa servizz biex ngħidu 24/7 very efficient, iżda kollu mal-ġurnata għandna servizz tal-fast ferry u qegħdin naraw ukoll li l-qoddim dan is-servizz tal-fast ferry jibqa' jespandi. Il-task force se tkun marbuta biż-żmien biex tagħmel il-proposti tagħha. Irridu naraw li propju ikun hemm time for stability qed nara propju sas-sena d-dieħla jkollna dan l-istess proġett jew l-istess idejat minn prinċipji li mbagħad ikunu jistgħu propju jinħadmu b'applikazzjonijiet eċetera. Mistoqsi dwar ir-raba vapur Foundation, il-Ministru Camilleri rikonoxxa li Nikolaw għandu n-nuqqasijiet tiegħu. Spjega li madankollu llum is-sitwazzjoni differenti għax ir-rata ta' vjaġġi bil-vapur ta' Gozo Channel kważi triplaw. Hawnhekk il-Ministru Camilleri qal il-Gvern ħareġ numru ta' sejħiet tar-raba vapur li iżda maħallewx frott minħabba li fost oħrajn il-port tal-Imġarr għandu limitazzjonijiet tiegħu. Madankollu il-Ministru Camilleri qal li fi żmien li ġej se toħroġ sejħa oħra ġdida b'kondizzjonijiet differenti biex jiġu attirati tipi differenti ta' vapuri.